Il-kap tal-oppożizzjoni ħareġ jgħid li l-budget huwa wieħed kosmetiku. Iżda kemm hu kredibbli jitkellem dwar il-budget? Ftit li xejn. Simon Busuttil mhux kredibbli fil-ġlieda kontra l-qatt. Kemm dan viċi kap Simon Busuttil kuljum żewġ persuni iktar spiċċaw jirreġistraw. Fit-8 Novembru 2012 kien hemm 7,098 persuna u sa Marzu telgħu għal 7,350 persuna. Simon Busuttil sejjaħ il-garanzija żgħażagħ One Big Menace for Our Economy u qabbilha ma' garanzija tal-washing machine. Simon Busuttil mhux kredibbli fil-ġlieda kontra l-faqar. Fis-sena li fiha Simon Busuttil kien viċi kap l-2012 f'pajjiżna skont il-Eurostat l-ammont ta' nies friskju ta' faqar u ta' esklużjoni soċjali żdied b'4,000 persuna. Dejjem skont il-Eurostat 2012 b'Simon Busuttil viċi kap f'pajjiżna dawk f'sitwazzjoni ta' severe material deprivation kienu żdiedu b'10,000 minn 27,000 għal 37,000. Simon Busuttil mhux kredibbli fit-tnaqqis tad-dejn nazzjonali. Fit-3 xhur li dam viċi kap tal-partit tal-gvern id-dejn nazzjonali żdied minn 4.9 biljun euro għal 5.2 biljun euro, żieda ta' 100 miljun fix-xahar. L-akbar żieda fit-3 xhur tad-dejn nazzjonali fl-istorja ta' pajjiżna. Simon Busuttil mhux kredibbli meta jgħid li jmexxi b'responsabilità servizz pubbliku. Filwaqt li sostni li kieku jmexxi ma jżidx l-impjiegi mas-settur pubbliku. Statistika uffiċjali turi li meta kien viċi kap tal-partit tal-gvern żied l-impjiegi tas-settur pubbliku b'570 full-timer jew 6 kuljum. Gvern Laburista f'dawn l-aħħar sentejn impjega nies naqs kemm impjega Simon Busuttil fi 3 xhur biss. Simon Busuttil mhux kredibbli fuq ir-roħs tal-kontijiet tad-dawl u tal-fuel. Simon Busuttil kien parti minn gvern li taħtu il-prezz tal-fuel żdied b'36% jew id-doppju taż-żieda madwar l-Unjoni Ewropea. Simon Busuttil kien parti minn gvern li taħtu il-prezz tal-elettriku żdied b'71% jew darbtejn u nofs ir-rata madwar l-Unjoni Ewropea. Gvern nazzjonalista li l-familji medji naqsilhom il-poter ta' akkwist tagħhom b'madwar 1,500 euro fis-sena minħabba dawn il-miżuri.